Se tittella konvenzjoni fuq 3 ijiem iddedikata l-imprenditur u s-self-employed f'pajjiżna fejn se tiġi trattata l-politika strateġika Viżjoni Malta 2050 li tnediet mill-Gvern għal konsultazzjoni. Din il-konvenzjoni se tibda nhar l-Erbgħa li ġej b'diskors tal-ftuħ tal-Ministru għall-Ekonomija, Intrapriża u Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri flimkien ma' kelliema prinċipali oħrajn biex imbagħad tingħalaq il-ġimgħa wara nofsinhar b'diskors konklusiv tal-Prim Ministru Robert Abela. Waqt żjara li għamel One News f'dar il-Mediterran għall-konferenzi fejn qed isiru t-tħejjiet, tkellimna ma' Anthony David Gatt f'isem l-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Issa jmiss il-mument ta' l-imprenditori u s-self-employed li ser ikunu hawnhekk ġewwa dar il-Mediterran għall-konferenzi bejn l-Erbgħa u l-Ġimgħa u jkun qegħdin jgħaddu l-idejat tagħhom. Gatt spjega li permezz ta' workshops interattivi ta' 3 sigħat kull wieħed, il-konvenzjoni mhux se tkun bħal konferenzi oħrajn. Fil-fatt din mhux se tara biss ftit kelliema fuq palk prinċipali u min jattendi ma jkollux l-opportunità li jaqsam pubblikament ħsibijietu. Iżda se tkun qed tagħti vuċi sħiħa li daw kollha li jattendu dwar kif Malta għandha tkun 25 sena oħra. L-idejat se jkun qed jgħadduhom b'mod prattiku ħafna. Ġifieri din mhux se tkun konsultazzjoni fejn wieħed jisma' biss il-kelliema fuq il-palk prinċipali, iżda jkun propju hu illi jgħaddi l-idejat tiegħu. Fi gruppi żgħar fejn ser ikun hemm l-opportunità li wieħed joħroġ b'idea iżda wkoll jaħdem fuq il-pjantazzjoni. Il-workshops se jkunu qed jiffukaw fuq 4 temi prinċipali: tkabbir ekonomiku dejjem aktar sostenibbli, il-kwalità tal-ħajja, pajjiż li kapaċi jfendi għal rasu u pjanar bil-ħsieb. Fis-sessjoni konklusiva wkoll se jkun hemm 4 rapporters li se jwasslu l-bqija tal-parteċipanti dak li jkun ħareġ minn kull workshop. Dawk l-imprenditori u self-employed kollha li jixtuqu jattendu f'din il-konvenzjoni għandhom iżuru s-sit envision2050.gov.mt. Din l-attività ibis waħda minn serje ta' metodi ta' konsultazzjoni li għaddejjin bħalissa fit-tfassil tal-Viżjoni Malta 2050. Dawn jinkludu intervisti dettaljati u surveys mal-pubbliku u konsultazzjonijiet mal-imsieħba soċjali.